rigward tal-Battle of LA. Mela, il-Battle of LA għalija personalment waħda mill-ewwel inċidenti li jien ġibditni lejn il-fenomenu. Din ġrat fil-25 ta' frar 1942. 1942 tliet xhur wara Pearl Harbor. Ġiri tista' timmaġina l-ansjetà li n-nies bdew iħossu, tista' timmaġina l-biża' li bdew iħossu. On edge. On edge, ħafna, enormi. U li ġara f'dak il-jum, February 25th, kien daq l-air raid fil-3 ta' filgħodu. Però jekk nimxu ftit lura fil-ħin, dik il-ġurnata stess, in-Navy bdiet tirrekordja unidentified aircraft fuq ir-radar. Ġifieri kien hemm ajruplan li ma jafux x'inhu, ma jafux minn fejn hu, ma jistgħux jikkomunikaw miegħu ġurnata sħiħa fuq ir-radar. Issa l-biża' tagħhom li kienet li ħajkun hemm xi attakk ieħor. Imma għaddiet il-ġurnata u fil-3 ta' filgħodu daq l-air raid. U meta tara city bħal Los Angeles għandek eluf jekk hux miljuni ta' nies. Ġifieri daq l-air raid kulħadd ħareġ barra mid-dar u kif qed iħarsu l fuq jaraw oval shape aircraft. U madwar dan l-oval shaped aircrafts iżar. Ġifieri għandek l-ikbar aircraft li huwa oval shape u madwaru hemm aircraft iżar. Ovvjament kont titħares il fuq, m'għandhomx idea x'inhu, imma bdew jistennew li jew ħajwaqgħu xi bombi, imma jibqa' jgħaddi l-ħin u ma ġara assolutament xejn. Baqa' wieqaf, ma jiċċaqlaqx. Diffiċli biex ikun. L-anti-gravity hemm jidħol imbagħad. L-anti-gravity hemm jidħol biex aircraft jibqa' jħaver jaf. Eżatt, stationary. U daw l-aircraft baqgħu stationary għal nofsija u l-armata mbagħad tispara fuqhom. Ġifri f'sija sparaw 1400 bullet. Anti-aircraft bullet. Issa l-anti-aircraft bullet hija magħmul biex inti ajruplan twaqqgħu u twaqqgħu ajruplan. Imma dawn sija jisparaw 1400 bullet ma ġara assolutament xejn. Li ġara mbagħad daw l-ajruplani ġast sparixxew. Ovvjament kulħadd kien konfuż għax bdew jaħsbu li tal-Ġappuniżi, imma ovvjament impossibbli li kien tal-Ġappuniżi. U l-armata qalet, bażikament, l-armata provdiet tliet spjegazzjonijiet. L-ewwel waħda kienet li din kienet delużjoni li n-nies ġas bdew iħossu anzjużi u dik l-ansjetà krejat delużjoni. Li ovvjament ma tagħmilx sens. Allura l-ispjegazzjoni mbagħad bidluha u qalu li kienu ajruplani tal-Ġappuniżi li batuhom biex jagħmlu psychological stress. Li ovvjament ma tagħmilx sens għax jekk inti ajruplan huwa Ġappuniż kont ħatwaqqgħu. Ħajwadda bil-bombi wkoll. Ħajwadda bil-bombi u jekk inti ajruplan ħadd tispara l fuqu għal sija straight dan ħajaqa'. Allura dan huwa wieħed mill-każijiet li teknikament huwa solvut għax l-armata qalet li jisma' dan kien Ġappuniż u però ovvjament ma tagħmilx sens. Issa, dan il-każ ġara 1942. U jekk tħares lejn il-fatti ta' dan il-każ, ħafna mill-affarijiet they match up bl-informazzjoni li għandna llum. L-ewwel semmejna l-anti-gravity. Issa, illum għandna biżejjed informazzjoni li nafu li force field hija possibbli. Force field inti tista' tikkrea jekk inti qed tikkrea l-gravità tiegħek. Kellek xi esperjenza tal-paranormali jew xi ħaġa inspjegabbli jew inkella UFOs? Tixtieq taqsama magħna? Jekk iwa, ikkuntattjana fuq daw il-links li ħantukom.